51 każ ġdid ta' Covid kienu rapportati f'pajjiżna fl-aħħar sigħat. Dan fil-waqt li 70 kienu dikjarati li fihom il-virus biex għaldaqstant in-numru ta' każi attivi kompla jinżel u issa hu ta' 859. Fortunatament ma kienx hemm vittmi tal-Covid fl-aħħar sigħat wara l-4 persuni li mietu f'din l-aħħar ġimgħa. In-numru ta' persuni rikoverati fl-Isptar Mater Dei tela għal 42 u n-numru ta' persuni fl-ITU huma 3. Sorsi li tkellmu ma' Net News għalunna l-awtoritajiet tal-Isptar diġà qed jippreparaw sala oħra għal każi tal-Covid kemm il-darba din tkun meħtieġa. Għal dak li għandu x'jaqsam ma' tilqim 777,181 ingħataw mill-inqas doża waħda bi 398,128 minnhom ikunu ivvaċċinati b'mod sħiħ. Intant jidher li diversi persuni li tlaqmu f'pajjiżna bil-vaċċin ta' Johnson & Johnson għadhom qed isibu problemi meta jsifru, dan għaliex iċ-ċertifikat tal-vaċċin għadu mhux jinqara. Minkejja li l-Gvern kien wiegħed li din il-problema se tissolva, diversi persuni li tkellmu ma' Net News għalunna dan l-inkonvenjent għadu jippersisti, inkluż pajjiżi bħal Portugal u l-Greċja li mhumiex jaqraw iċ-ċertifikat Malti tal-vaċċin. Din il-problema qed tirriżulta biss fost dawk li tlaqmu bil-Johnson & Johnson. Bil-Ministeru tas-Saħħa issa qed jappella sabiex dan iċ-ċertifikat jerġa' jitniżżel speċjalment jekk se jintuża barra minn Malta.